esperjenza vera sabiħa, ġurnata b'ġurnata, kull attività li kellna u b'mod speċjali ħbiberija li bnejna bejn il-kantanti u anke bejnietna la volja x'aħna kemm aħna sitta ma niġux mill-istess komunitajiet. Issa ħanibdew imbagħtu mill-post Eurovision withdrawal symptoms. Aħna kuntenti li l-messaġġ tagħna wassalnieh. Aħna nixtiequ nagħtu dera tal-Knisja vera kif inhi. Ta' Knisja li sempliċi li timxi fuq il-passi tal-imallem, li mimlija ferħ, mimlija sempliċità, mimlija ġenwinità u qalba miftuħa l ġieħ kollu tad-dinja. Ir-riżultat tagħna finali ħadnieh rebbieħa għaliex wassalna l-messaġġ tagħna b'tant pożittività u b'tant imħabba, eżatt ħafna ġid u minn daqshekk aħna kburin għal dan. Mulej għajtilna speċi ta' opportunità li noħorġu iktar il-barra minn dak li konna qegħdin nagħmlu li hemm il-kunventi tagħna u naqsmu ma' dak kollha li niltaqgħu magħhom il-ferħ permezz tal-kant għax bħalma jgħid Sant Augustine, he who sings prays twice. Ejja nerġgħu niġu ta' ħadna wisq gost. It's all about the children, it's not about us. We shine with the beauty of these rough diamonds, we love and let go. It's all about the children, born from our hearts. Spread the wings of angels, time to let them grow. The love